30 ta' Ottubru jaħbat il-61 anniversarju ta' waħda mill-artraċedji li seħħew ripawdex minn wara t-tieni gwerra dinjija. It-traċedja ġrat meta bastiment mobi bil-passiġġieri telaq mill-Marfa għal Għawdex minn kejjal mal-temp u l-baħar qawwi. Il-vjaġġ intemm ħessrem qrib il-bajja ta' ħondoq ir-Rumin wara li l-lutz inqalab kawża tal-mewġ qawwi. Mis 27 persuna abbord kienu biss 4 passiġġieri li rnexxielhom isalvaw wara li għamu sal-kosta. Il-ġrajja ġiet infakra b'ċerimonja presseduta mill-Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. Tqiegħu kuruni fuq il-monument li fakkar din il-ġrajja imbagħad komplit b'quddies abbord vapur tal-kumpanija Gozo Channel. Fost il-mistednin distinti preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ukoll uħud mill-qraba tal-vittmi huma tefgħu fjuri l-baħar bħala sinjal ta' rispett lejn dawk li tilfu ħajjithom f'din it-traċedja.